Inawgurat uffiċjalment Misraħ il-Miliet, attività li kif fisser il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qed tiftaħ id-dar ċentrali għal pubbliku f'dan iż-żmien mill-isbaħ tal-Miliet. Waqt Misraħ il-Miliet hemm esebiti xogħlijiet artistiċi li juru l-ħila tal-artisti lokali kif ukoll attrazzjonijiet tal-familja kollha biex wieħed jidħol fl-ispirtu tal-Miliet. Fost l-oħrajn qed issir esibizzjoni tal-presepji u anke ta' bolol lokali relatati mal-Miliet u anke il-beħ ta' ponsjetti u ikel tradizzjonali. Waqt il-ftuħ ta' Misraħ il-Miliet, Bernard Grech ġie ppreżentat bi ktieb u presepju minn żewġ esibituri li qed jipparteċipaw. L-istens li jinsabu fil-fojer tad-dar ċentrali se jibqgħu miftuħin sal-maratona ġbir ta' fondi li se ssir fit-8 ta' Diċembru li ġej. Minħa l-oħra, l-esibizzjoni tal-presepju tal-bolol se jinżammu fid-dar ċentrali sa wara l-Miliet. Preżenti għal ftuħ ta' Misraħ il-Miliet kien hemm Mart il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Anne-Marie Grech, l-organizzatur ta' Misraħ il-Miliet Robert Kutajjar u Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino.